25 naqdiet mużikali se jbenefikaw minn fond ta' 165,000 euro fi proġetti li minnhom se tibbenefika s-soċjetà Maltija. Dan ħabru l-Ministru għall-Arti u l-Wirt Nazzjonali José Herrera f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Muża. Il-Ministru qal li dan il-fond se jkun qed jgħin l-laqdiet tal-banet sabiex tittaffa l-problema li qed jaffaċċjaw laqdiet kawża tal-pandemija. Għaxek ma nkunux ta' soljev, naturalment dawn jitkissru u meta l-affarijiet jiġu normal ma nsibuhomx. Trid tapprezza wkoll illi l-kultura u l-folklor tradizzjonijiet Maltin huma dak li jixprunaw it-turiżmu jiġi fil-pajjiż u jattiraw l-investiment barrani. Ġifieri, il-kultura l-arti mhix qed hemmhekk sempliċement biex televa l-pjaċir tal-bniedem jew televa l-kwalità tal-ħajja tan-nies, imma għandha wkoll sens ekonomiku. Il-President tal-Għaqda tal-Każini tal-Banda Dr. Noel Camilleri saħaq li dan il-fond li beda fl-2013 tiservi biex jixpruna l-kultura fil-lokalitajiet f'Malta u f'Għawdex. Qal li ta' kull sena jiżdiedu l-applikazzjonijiet mis-soċjetajiet mużikali u din is-sena applikaw 53 għaqda. Meta inti taf li applikaw 53 applikazzjoni, meta fil-bidu kienu japplikaw 10-15 u tela it-talba fuq 600,000. Ifisser jarfu l-importanza tiegħu ta' dan il-fond minn tas-soċjetà tal-Banda. U aħna kif qal tajb il-Ministru fil-press conference, aħna nieħdu gost li dan il-fond se jkompli għas-snin ġejjin. Intant, iċ-Ċermen għall-Kunsill tal-Arti Albert Marshall qal li dan il-fond ġie strutturat biex il-fondi pubbliċi jiġu investiti fl-artisti u faqdiet tal-arti u l-kultura.